Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom, intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom. U bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibatilhom profeti u apostli u ma joqtlu jippersegwitaw lil xuħut minnhom. U hekk dan in-nies li kollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxteret sa mill-ħolqien tad-dinja jibda minn demm ta' Abel sa demm ta' Zakkarija li erduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom dan in-nies li kollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom l-orrif tal-liġi. Intom ftaħtu l-muftieħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħalltux u żammejtu lura lil min ried jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm il-kittieba u l-Fariżew bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonżbuh biex jaraw jaqabduhx fuq xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġel. Nitnatfu minnu biedna. Din hija preokkupazzjoni kbira li dejjem qiegħda mal-Knisja u Ġesu jesprimiha f'din iġbija tal-muftieħ lill-orrif tal-liġi illum ngħidulhom il-kanonisti, dawk li jistudjaw il-liġi tal-Knisja wkoll. Jgħidilhom intom ħtaftu il-muftieħ tal-erf. Ħtaftu. Min għalikom intom tafu ir-risposti kollha għad-domandi kollha. Li kif tgħidu intom huwa sew u kif jaħseb ħadd ieħor huwa ħażin. Intom ħtaftu il-muftieħ tal-erf. Isu tagħna biss, aħna biss għandna raġun. Biex imbagħad intom stess ma tħalltux jgħid, ma tħalltux fejn il-muftieħ jiftaħlek l-erf. Ma l-erf jibda mill-qalb tal-bniedem, mhux il-ġebla l-ingara lil xi ħadd. Forsi għax midneb jew żbalja, niftakru fil-Papa Kallistu. Aħna nafu ħafna fuq il-Papa Kallistu x'ħawad mill-edewa tiegħu, għaliex kollox kienu jqalawlu. U huwa miktub dan il-famuż ktieb li għadu jeżisti Elenkus huwa propju il-kundanna, il-kritika ħarxa kontra Kallistu. Imma l-ilment ta' Ġesu quddiem min jaħseb li hu għandu risposti ta' kollox u dak li jaħseb u jagħmelu biss tajjeb. Huwa propju din li inti ma tidħolx fil-qalba tal-erf. U l-traġedja hija li żżomm lura lil min irid jidħol. Għax inti minflok dak li jkun tilqgħu u twaslu lejn Ġesu twarbu. Jiena ninkwita pereżempju meta aħna l-qassisin naħtfu lin-nies pereżempju. Tgħidli dik x'għandha x'taqsam mal-erf. Mhux kulħadd kultant taqbiżlu xi darba veru nieħdu paċenzja b'xulxin. Imma kemm ħsara nagħmlu aħna. Li inti bniedem bettu u minħabba fik u forsi għaliex irqatt ħażin jew waqajt mis-sodda tilef iċ-ċans li jersaq lejn Ġesu. Mhux ħasra kbira tkun di. Ir-risposta għal din il-kritika lil Ġesu jagħmlu ilu billi jippruvaw jaqbduh b'xi nażba. Ħafna mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ biex imbagħad ikollhom biex jakkużaw ovvjament. Bħalma għamlu. Resqu quddiem Pilatu qalu dan qal li waqqa t-tempju jibnieh fi 3 ijiem.
bil-gideb u bil-kalunja. Din hija arma li nużaw ukoll fil-Knisja sfortunatament. Ma naqblux ma' xi ħadd u naqalawlu mhux biss li għandu imma li m'għandux mhux. Nitolbu ħafna l-interċessjoni tal-Papa Kallistu li ma ħatfux l-erf. Papa Kallistu meta taqra il-kritika fuq u tirrealizza li kien bniedem l-ħajja umiljatu ħafna drabi għax dana ma kienx ikkundannat joqgħod ġaċella jimmedita fuq it-tmiem ta' ħajtu, f'minjera ibaqqan biex jiskava l-metall. Ara x-xogħol jibes bħala kundanna. Għax forsi kien ħanin wizb, bil-flus ta' ħaddieħor tgħidli sewwa bil-flus ta' ħaddieħor imma. U spiċċa bla kapital mhux biss ma kellux interessi jiġbor. Imma fl-istess ħin l-atteġġjament tiegħu lejn il-midinbin kien l-atteġġjament ta' Ġesu. Fetaħ il-bieb tal-erf, daħalu u ħalla l-min jidħol ukoll.